Korrespondenza li għaddiet bejn Jorgen Fenech u Robert Yildirim tikxef l-allegat tixħin fil-proġett tal-flyovers tal-Marsa. Email li ġiet żvelata mid-deputat nazzjonalista Carol Aquilina li issa jinsab fidejn il-Kummissjoni għal kontra l-korruzzjoni. F'din l-email Yildirim jistaqsi lil Jorgen Fenech x'kien sejjed lil qorti meta jistaqsuh għalfejn kien qed jiġri warahom għall-flus. Binegozjant Tork isaqsi lil Fenech jekk kien se jgħidilhom li rrid jixxaħħam. Net News wara din l-email lill-Ministru responsabbli mit-toroq Aron Farrugia. Immaġa li rajta din il-korrespondenza għandu qoddim jawek. Sawa? Xi twieġeb? Ħanajdlek, jina dejjem disponibbli għal kull min jixtieq jiġi jinvestiga proġetti illi saru fil-passat, aħna nkunu aċċessibbli kif konna. Is-suġġett ta' din l-email jirreferi għal kontratt li jinvolvi l-kumpanija New Energy Supply Limited u l-kumpanija Wings Investment li hija reġistrata fl-Emirati Arab Magħquda. Iż-żewġ kumpaniji huma ta' Jorgen Fenech. Permezz ta' dan il-kuntratt Jorgen Fenech kien se jdaħħal fil-but ma' 2 miljun euro mill-kumpanija li rebħet it-tender għal bini tal-proġett tal-flyovers tal-Marsa. Nofs dan l-ammont kellu jmur fil-kumpanija New Energy Supply Limited u nofs liħor fil-kumpanija Wings Investment li hija marbuta mal-kumpanija 17 Black. Qudiem dawn il-provi ġodda il-Ministru responsabbli mit-toroq Aron Farrugia ikkonferma li mhux se jiftaħ ebda investigazzjoni interna. Dan dek każ ta' korruzzjoni quddiemek. Hemm allegazzjoni ta' korruzzjoni. Allegazzjoni ta' korruzzjoni ġi minna ħadd jekk x'azzjoni ta' tkun qed tieħu konkreti. Wiġbek, miex il-qorti jiena, tajjeb Ministru, nħallu lill-awtoritajiet jagħmlu xogħolhom. La darba. Tlabt biex issir investigazzjoni interna? La darba, no. Hemm allegazzjonijiet. La darba l-awtoritajiet jagħmlu xogħolhom, aħna mbagħad niddeċidu hemmhekk. Ma titlob biex issir investigazzjoni interna. Orrajt, allegazzjonijiet imma minn ħadd jekk tittu azzjoni quddiem dawn każi ta' korruzzjoni. Il-gvern ikun disponibbli għall-awtoritajiet biex isejħu huma dawk li għandhom isejħu u aħna ngħid. Kummissjoni kontra korruzzjoni sejħitlek biex tmur tkellmek? Le. Bil-Ministru jgħid il-ju tkellem ma' Ian Borg, il-Ministru li meta seħ dan il-każ kien responsabbli minn dan is-settur. Kellimtu li Ian Borg fuq dal-każ? Dejjem nitkellmu. Ġi kellimtu fuq. Il-Ministru preċedenti dejjem nitkellmu fuq dal-każ, iva indirizzajniet tkellimna dwaru u allura iva għall-risposta tiegħek għall-mistoqsija tiegħek risposta iva nitkellmu. Hemm iktar emails li jridu joħorġu għadhom? M'għandix viżibilità tagħhom. Thank you. Il-każ issa qiegħed quddiem l-Awditur Ġenerali u quddiem il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni wara azzjoni konkreta li ħal Partit Nazzjonalista.